Il-Pulizija arrestat 3 persuni li kienu fil-possess ta' xejn inqas minn 162 arta sustanza ta' droga sintetika. L-arresti saru it-tlieta waqt rondi immirati f'żoni magħrufin għall-beħ u l-użu għad-droga fil-lokalità. Stqarja mill-Pulizija spjegat li fit-triq Deċembru 13 il-Pulizija nnotat mara li qajmet suspett u avviċinawha waqt li kienu qegħdin ikellmuha id-diretti prova taħbi xi ħaġa taħt faxxa li kellha ma' riġliha. Kien hawn li saret tfittxija fuqha u fil-possess tagħha instabu 21 qarta sustanza aktarx droga sintetika. Il-mara li għandha 25 sena u li tgħix fil-Marsa stess ġiet arrestata. Wara il-Pulizija akkumpanjat lil mara f'residenza tagħha fi Triq il-Ġarrija biex issir tfittxija malli waslu fuq il-post innutaw li kien hemm xi persuni u għalhekk il-Pulizija daħlu ġewwa u arrestaw żewġ persuni oħrajn, mara ta' 32 sena minn Bormla u raġel ta' 34 sena minn Niġer li jgħix fil-Qrendi. Tfittxija f'basket tar-raġel instabu 141 qartas oħra ta' droga sintetika kif ukoll żewġ mobiles. Wara saret tfittxija oħra fir-residenza tiegħu fil-Qrendi fejn stabbu 4 mobiles u 3 pilloli ecstasy. It-tlet persuni ittieħdu fid-depo fil-Furjana fejn komplew l-investigazzjonijiet. Brabta ma' din l-aħbar irreaġixxa l-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Glenn Bedingfield li fuq il-midja soċjali sostna li din il-qabda tibgħat messaġġ ċar li m'hemmx lok għal kompromessi fil-ġlieda kontra id-droga sintetika li tikkawża problemi kbar u teddid fuq is-saħħa u s-sigurtà tal-komunitajiet. Dr. Bedingfield saħaq li qed tissaħħa l-ħidma tal-Gvern biex tevita id-dħul u t-tixrid ta' droga u biex inqabdu dawk li jagħmlu profit minn fuq dar il-vulnerabbli.